Surgalja, fiex laqtek il-ktieb dwar il-rewxa tal-irsira biex traduċejtu mit-Taljan għal-Malti? Waħda me raġunijiet kienet, il-sujġet fiħin nipsu. Kien ġrajja xaħġa li qatt ma stamat qabel, allura speċi il-sujġet fiħin nipsu attira li attenzjoni. Kif taf, fil-fatt il-ktieb jitratta fuq il-komplot, fuq konġura li saret minn Mustafa al-Bashar Tarodi u l-Sira Musulmani li kella twassal biex jinqatel il-Gran Mastru. Kien il-Gran Mastru Pinto. U mbagħad kien ippjanat li il-torok jieħdu fidejhom il-kontroll tal-gżira. Rakkont fil-fatt jixħed dell-ikra fuq il-Gran Mastru fis-sens speċjalment bil-mod kif il-mod kif kienu ġew kastigati dawk li kienu involuti fil-konġura. Tajjeb, kienu ġifieri torturi u mod diżuman insomma kif ġew ikkastigati. F'dan is-sens jiġifieri hemm dell-ikra fuq il-Gran Mastru fuq l-ordni. Il-ġraja toħodna għas-sena 1749. Kien ġraja unika fl-istorja tal-ordni, għax kif għatlek it-tit prinċipali tagħha, l-għan prinċipali tagħha kien li jinqatel il-Gran Mastru. Kien ġraja unika fl-istorja tal-ordni. Unika fl-istorja tal-ordni f'Malta u fl-istorja ta' Malta. Daw il-punti attiraw l-attenzjoni tiegħi biex wasluni ħalli nagħmel tradizzjoni. Mbagħad barra minn hekk meta jiena kont tħallt tat-tradizzjoni kont naf illi il-ktieb kien għadu ma ġiex tradott, jiġifieri rid nagħmel xi ħaġa ġdida fis-sens.